Għada huwa ċans li nagħtu ħajja ġdida lill-Partit Nazzjonalista. Hekk iddikjaraw f'artiklu fit-Times of Malta il-membri tal-Eżekuttiv Ivan Bartolo, Mark Anthony Sammut, Vin Bartolo, Martin Musumeci u Emma Portelli Bonnici li fl-aħħar ġimgħat għamlu kampanja uffiċjali biex Adrian Delia ma jibqax fit-tmun tal-Partit Nazzjonalista. Kitbu li eluf ta' votanti m'għadhomx jarfu l-Partit Nazzjonalista. Eluf ta' votanti nazzjonalisti qegħdin jitilqu għax ma fadallhom xejn xi jżommhom fil-Partit Nazzjonalista. Żiedu li anke n-nies ta' Delia jafu li fl-aħħar sentej il-Partit Nazzjonalista ma baqax mixi sew. Tennew li r-riżultat elettorali ta' Mejju li għadda kien telfa kbira għall Partit Nazzjonalista. Qalu l-poplu tkellem b'mod ċar u issa huwa ċans li jinbidel kollox. U appellaw lill-kunsilliera Nazzjonalisti sabiex jipproteġu lill-Partit Nazzjonalista. Dan għax fi kliemhom Adrian Delia qatt ma jista' jiġi elett u jagħmel lill-Partit Nazzjonalista wieħed rebbieħ. U ma żiedu jakkużaw lil Adrian Delia li ħoloq firda fil-Partit Nazzjonalista. Hawn il-fazzjoni Busuttil semmit il-każ ta' Julian Mikallef, il-ħabib ta' Delia, li kien isegwi l-passi ta' deputati nazzjonalisti, u ħbib oħra ta' Delia li tqabdu jinsulentaw ġurnalisti waqt il-qagħda ta' dmirijiethom. Għandna bżonn kap li jaqqatu jirranġa l-Partit Nazzjonalista, Partit Glorjuż, filwaqt li l-fazzjoni Busuttil kompli tħeġġeġ biex jivvutaw le għal Adrian Delia. Vera li sentejn ilu ġie elett Adrian Delia, iżda tmexxija tiegħu ma ħadmitx u qatt mistaħdem kompli tikteb il-fazzjoni Busuttil. Għandna bżonn il-kuraġġ li naffaċċjaw ir-realtà. Kull ma għandna bżonn huwa vot għada biex inbidlu l-Partit Nazzjonalista. Għada huwa ċans li ma niqpgħux nagħmlu l-iżbalji. Għada huwa ċans. Bil-fazzjoni Busuttil qiegħda tistenna l-jum ta' għada biex tipprova teħles minn Adrian Delia. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.